L-impenn tal-Gvern favur l-ambjent u t-titjib tal-kwalità tal-ħajja qed ikompli jħalli l-frott kif tħabbar proġett ta' estensjoni fil-Park Nazzjonali tas-Salina b'investiment ta' €250,000. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ambjent José Herrera hekk kif spjega li din l-estensjoni fuq medda ta' kważi 8 tomniet ta' art se tinkludi fiha tħawil ta' 1000 siġra indiġena u arbuxella. L-skop huwa li dan it-territorju jingħaqad mat-territorju ieħor tal-park ta' Kennedy Grove. Mbagħad Kennedy Grove jingħaqad mal-parti ta' Salini, allura għandek isu 130, 120, 140 tomna, ġifieri dan sar park konsiderevoli. Bekk flimkien ma' faċilitajiet ta' dawlu tammir ta' rikreazzjoni għal familji u liedhom mis-sena 2021 dan il-park se jingħatalhom lura fi spazju miftuħ ikbar u isbaħ minn qatt qabel. Il-Ministru Herrera irrimarka kif din iż-żona kienet immarkata għal aktar żvilupp iżda l-Gvern għaraf l-importanza taż-żona għal familji ta' San Pawl il-Baħar u Buġibba. Hawnhekk kien earmarked biex isir xogħol ta' kostruzzjoni, kien se jsir skola, u ħadd pjaċiri kienet tramet l-intervent tiegħi illi hawnhekk ippreservajnieh. Il-permessi għal din l-estensjoni ġew approvati ftit tal-jimilu biex xogħol mistenni jibda s-sena d-dieħla mill-ħaddiema ta' Ambjent Malta. Din il-parti tal-park mistenni titlesta fi żmien sentejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.